Il-Gvern qed ifalli fl-immigrazzjoni, tilef kull kontroll u kull ġurnata qed turi li ma ħassibx għal dak li kien ġej fuqna l-koll. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija maħruġa l-ħadd wassal sejħa sabiex il-Gvern isalva t-trabi u l-tfal. Fl-istqarrija maħruġa mid-deputati David Aġus, Beppe Fenek Adami, Karm Mifsud Bonnici u l-MP Roberta Mezzola intqal illi l-Gvern tilef kompletament ir-rotta. Ġurnata jgħid ħaġa u l-għada jidher li l-Prim Ministru jgħid kompletament il-kontra. Hekk ġara fil-każ tal-lockdown li ġie impost fuq l-Open Center ta' Ħalfar. Bil-Partit Nazzjonalista kien ilu jagħmel pressjoni biex il-Gvern jieħu azzjoni. U issa anke rigward l-ammont ta' persuni li qed jaslu f'pajjiżna bil-baħar. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern kien jaf li għandu obbligi umanitarji internazzjonali li jrid jiffaċċja. Kien jaf li ser isib ruħu f'din il-pożizzjoni, iżda ma preparax ruħu. L-istqarrija tgħid li dawn huma sfidi li jridu jkunu affrontati mill-Gvern serju u dan ma jsirx billi tiġħad l-għajnuna li trabi u l-tfal. Jew qar minn hekk billi jħalli uffiċjal pubbliku fi ħdanu jgħidilna li għandna narqu id-dajjes. Il-Partit Nazzjonalista insista illi li nħallu mqar tarbija jew tifel wieħed fil-periklu ikun ifisser li morna fil-qiegħ u li tlifna il-vera identità tagħna bħala poplu. Għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed jagħmel sejħa lill-Gvern biex isalva l-vulnerabbli b'mod partikolari biex isalva l-trabi, it-tfal u n-nisa tqal li jinsabu f'periklu serju. L-Oppożizzjoni għalhekk tappella l-sens ta' tmexxija serja u konsistenti sabiex jittieħdu d-deċiżjonijiet it-tajba fl-interess nazzjonali, sabiex ma nitilfux mill-valuri tagħna u nispiċċaw bid-demm tal-innoċenti fuq idejna. Intant fl-aħħar sigħat numru ta' immigranti tilfu ħajjithom f'nofs ta' baħar hekk kif id-dinghies li kienu fuqhom inqalbu. L-NGO Sea-Watch permezz ta' tweet qalet li mal-250 persuna inqalbu minn fuq 4 dinghies li b'kollox fuqhom kien hemm bejn 47 u 85 persuna b'bord. Fl-istess tweet, Sea-Watch akkużat lill-Ewropa li f'jum il-għajt ħalliet lil dawn l-immigranti jmutu. Sa issa għadu mhux magħruf kemm huma l-persuni li tilfu ħajjithom.